Il-droga sintetika kif tiġa urejna għandna żewġ tipi l-ħaxix li jissu replacement tal-kannabis u mbagħad għandna l-synthetic catenols li huwa replacement tal-kokaina, ecstasy u l-stimulants. Bl-aħħar żewġ tipi ta' droga sintetika ġdida fidu, l-espert tal-qorti fuq droga Godwin Samut jgħid li minħawat fil-bor ma jkun jafx fija u għalhekk min jimmanifattura jkun jafx verament x'kewwes u x'ħawat fit-taħlita għar-reba tal-flus. Huma dawn huma weraq komuni li jistgħu jkunu herbs, tipi ta' herbs, li jiġri mbagħad għandek il-synthetic cannabinoid li huwa kimika bajda, iħollu dan ġo tip ta' alkohol u mbagħad jisprejjaw fuq il-weraq. Is-Sur Samut żied jgħid kif fl-Ewropa nstabu wkoll kampjuni ta' reżina tal-kannabis sintetika, xi ħaġa li sa issa ma daħlix f'pajjiżna. Qal li l-biċċa kbira ta' droga sintetika qed tidħol f'Malta bil-posta. Minkejja li bħala sustanza mhix kollha illegali, il-Pulizija u d-Dwana xorta qed tkun viġilanti fuq il-posta li tasal mill-pajjiżi Asjatiċi fejn tiġi immanifatturata. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija juru li din id-droga tinxtara minn fuq l-internet minn indirizz li ma jeżistix. Of importation, ovvjament bħalissa hija tru ċ-Ċina bħalma jkun imkien ġifi fl-Ewropa kollha l-problema jiġu ordnati through the internet imma thanks to the Dwana u anke l-Pulizija ħafna minnhom jitwaqfu u jintbagħtu għal analiżi. Minkejja li f'dawn l-aħħar xhur aktar sustanzi ddaħlu fir-reġistru ta' sustanzi illegali, l-innovazzjoni tal-manifatturi dejjem qed tikber u magħha jimbtu sustanzi ġodda. Is-Sur Samut jispjega kif il-Gvern qed jaħdem fuq liġi ġdida li se tilqa' għas-sustanzi kollha. Ma li qed jagħmlu jieħdu l-parent drug u iżidulek xi side groups ma' dik il-parent drug. Issa ċertu minnhom jaqgħu bħala derivattivi diġà bħala catenones. Hemm ċertu minnhom li ma jaqgħux bħala derivattivi ma jaħdmu fuq dik il-sistema biex imbagħad jikkontrollaw kollox. Isostni li droga tradizzjonali bħal kokaina, l-ecstasy, l-eroina u l-kannabis xorta baqgħu aktar infittxija mill-Maltin, anke jekk il-purità tagħhom qed tkompli tonqos. Dwar id-droga sintetika, is-Sur Samut jgħid li qed tkun diffiċli għall-esperti biex jistabilixxu x'inhi s-sustanza użata u għalhekk diffiċli tistabilixxi x'tip ta' rimedju jkun meħtieġ għal dawk li jkunu taħt l-effett tagħha. Perikoluża x'jekk inti għandek persuna li qed jaħseb li qed jieħu xi tip ta' droga ma jkun qed jieħu xi ħaġa oħra, tista' jkun hemm effetti ħżiena fuq dak il-persuna. Tantu hekk li l-konsegwenzi tal-effetti ta' droga sintetika huma akbar u koroħ u ġieli waslu għall-mewt.